min huma l-Maltin. Din hija l-mistoqsija li jistħarreġ il-ktieb il-Maltin, emilhom drawietom u drajietom mill-pinna ta' Steve Borch u mill-vuċijiet ta' Maltin Awċin u saħansitra dawk li jgħixu kemmuna. L-awtur Steve Borch spjega li r-riċerka damet iktar minn 14-il sena u dan sabiex jassigura li r-rakkont ikun affidabbli. Qabel xejn rrid nara li l-min qed nintervista jkun jew tkun rakkontatur tajjeb li jkun osserva l-ħajja Maltija ta' madwaru bid-dettall. U li dak li bdew jgħidu li bħala mistoqsijiet bdejt nagħmilhom semi-structured fejn inħallihom jimirħu. Imma fl-istess ħin kont rajt anki minn dokumenti eluf ta' dokumenti mill-Arkivi Nazzjonali f'Malta u għawdex il-ħajja dwar id-dinja tagħhom. Tispekka ħajja sempliċi ta' n-nisa ta' dak iż-żmien bħal dik ta' Carmena Portelli, Maria Portelli u Maria Conchetta Portelli minn Kemmuna u hemm rakkont ta' Ċekku Qasa li serva mas-servizz Ingliżi. Steve Borch stqar li dawn il-karatteristiċi huma mera ta' min huma l-Maltin. Għalhekk semmejtu l-Maltin u l-qofol tiegħu huwa li l-istorja ta' Malta importanti li wieħed jara mhux mill-lat ta' min qed imexxiha. Nidu ħna ma fiħx dwar il-politiċi, ma fiħx dwar il-qassisin, jew dwar l-Ingliżi li kienu qed imexxu, imma dwar in-nies il-massa. Allura dik huwa stil storiku jgħidulu Brodeljan, li inti l-istorja tal-poplu importanti li tkun taf. Il-ktieb kien possibbli bl-għajnuna tal-Fondazzjoni Valletta 2018 u l-Bank of Valletta. Il-Chairman tal-Fondazzjoni Jason McAuliffe stqar li l-ktieb huwa eżempju tat-tip ta' legat li trid tħalli waraja din il-Fondazzjoni, legat ta' memorja li tista' ssir referenza għalija. It-snedija tal-publikazzjoni saret fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskrivih bħala eżempju mill-isbaħ ta' memorja kollettiva. F'dan l-isfond, Joseph Muscat qal li wasal iż-żmien li l-memorja tkun ippreservata u għalhekk tajjeb li tingħata attenzjoni lill-arkivi fix-xandir biex ikunu digitalizzati. Intant, staqsejna lil Steve Borch x'laqtu l-iktar tul ir-riċerka tiegħu. Jiena xxurtjat li dawn in-nies li kważi ħafna minnhom mietu, iltqajt magħhom u sirt nafhom b'mod intimu. Li esperjenza li jinfittixt li nsib ir-ruħ tal-poplu Malti.